Biex tassigura ħajja ta' suċċess trid tistinka għal kwalifiċi. Bil-banda l-oħra dwar min se jerfa' responsabilità wara li taw 70,000 euro lil Amanda Muscat f'konsulenza b'żewġ A-levels u diploma, għandna nistennew li jitlaqa' l-kumitat u nanalizzaw l-eżitu. Dan dejjem skont il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima kif meta l-erba' filgħodu kien mistoqsi jaqbilx mad-dikjarazzjoni ta' Clayton Bartolo li d-degrees mhux kollox, Grima b'mod mill-aktar kawt fl-ebda mument ma qabel mal-kollega tiegħu. Fil-ħajja mhux kollox diplomas, mhux kollox degrees. Inti taqbel mal-kollega tiegħek il-Ministru Clayton Bartolo illi id-degrees mhumiex kollox? Id-degrees huma parti importanti minn dak li huwa il-ħajja tal-istudenti tagħna. Dikjarazzjoni li qajmet mhux ħażin qalb l-istudenti u l-akkademiċi, dikjarazzjoni li ħolqot diviżjoni akbar fost il-membri tal-grupp parlamentari tal-Labor. Mistoqsijek sħabu Jonathan Attartu NDLU se jivvotaw skont l-etika jew skont l-interessi tal-Labor, Clifton Grima qal li mhux se jispekula u ħeġġeġ li l-pubbliku jistenna ir-rakkomandazzjonijiet. Inħares il-qudiem sabiex nkunu nafu propju deċiżjoni li ħatkun qed tittieħed minn dan il-kumitat partikolari. Naħseb li kull spekulazzjoni qabel marbuta ma' dak li ħajsir waqt il-kumitat u l-eżitu tal-istess kumitat tkun waħda prematura, però nafu li għada ħajltaq tal-kumitat allura wieħed jistenna u wara jagħmel analiżi ta' dak li jkun qiegħed jirrakkomanda dan il-kumitat partikolari. Net News saqsa b'insistenza min se jkun qiegħed jerfa' responsabbiltà lil mill-kumitat li se jitlaqqa l-ħamis partikolarment minħabba l-fatt li xi persuna jew persuni taw 70,000 euro lil Muscat meta diġà kien fatt magħruf li kienet ittaqla 62,000 euro għal xogħol ta' konsulenza waqt li taħdem bħala assistenta personali. Madankollu Grima baqa' jaħrab milli jwieġeb. Xi ħadd imma m'għandux jerfa' responsabilità partikolarment għat-tieni promotion. Ara, jiena ftit ta' sekondi ilu tkellimna fuq il-fatt li għada għandek kumitat li ħajiddiskuti propju dak illi għandu jsir. Però li lim id-deċiżjoni tal-kumitat qed ngħidlek jien, ġifieri hemm xi ħaġa ħażina żgur. Abbażi tar-rapport tal-Kummissarju tal-Standards, rapport tal-Kummissarju li kif inti qal illi kien hemm xogħol li kien hemm għaddej, għamel referenza għall-allowance, għamel referenza għal diversi aspetti oħra marbuta mal-kuntratt in kwistjoni u allura kif ġibtek aktar qabel inħares il-qudiem sabiex għada ikonna ideja u stampa fatwali ċara ta' dak li jkun qiegħed jirrakkomanda u analiżi li tkun qed issir propju mill-istess kumitat. Mistoqsi jekk dan jirriflettix nuqqas ta' governanza tajba min-naħa tal-Gvern ta' qabel u x'messaġġ qed jasal hemm barra. Il-Ministru Grima baqa' jinsisti dwar il-ħtieġa li l-istudenti jkomplu jistinkaw għall-istudji tagħhom bot ta' ċaraw tonda għad-dikjarazzjoni li għamel sieħbu Clayton Bartolo ftit tal-jimilu. Kull darba li kien hemm mistoqsija lill-gradwati x'inti tagħmel kulħadd beda karriera minkejja li għadu qed jieħu ċerimonja ta' gradwazzjoni. Ġifieri naħseb li il-messaġġ li jiena bħala Ministru nagħti huwa li Mhux 70,000 euro paga però Ministru. Huwa kruċjali illi wieħed jinvesti fih innifsu, jinvesti fl-edukazzjoni tiegħu, fil-kwalifiċi tiegħu u iva hemmhekk jassigura ħajja ta' suċċess. Fil-ħajja mhux kollox diplomas, mhux kollox degrees. Francesco Catania, Net News.